l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza, narfu n-nuqqasijiet tagħna imma nemmnu wkoll bil-imħabba u l-ħnina kbira ta' Alla fejn dejjem lest li jaħfrilna dnubitna u jmexxina fid-dawl tal-mħabbtu. Għalhekk flimkien ngħidu nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti lina dibt ħafna bil-seb, bil-kliem, bil-amin u billi ħallej mirjieti tija tiegħi bil-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulejja tagħna. Iħanna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-udisa din nofruha għall-ledi għat-supparti. Nitolbu. U Alla int reġġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu, imla lil-fidili tiegħek fer qaddis, wati lejna bla tmiem lil dawk li inti ħrist mill-jasar tad-dum. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Osea. Dan jgħid il-mulej. Araw, jiena se niġbidha noħodha fid-deżert u lill-qalba inkellem. Hemmhekk hi twieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien ħruġa mill-art tal-Eġittu. U jiġri f'dak il-jum oraklu tal-mulej li jissejjaħli żewġi, li ma ssejjaħlix sidi iżjed. Għal dejjem inħarsek miegħi, narsek miegħi fis-sewwa u l-ħaq, fl-imħabba u l-ħniena. Brabta fidila jiena narsek miegħi u int taraf lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Twajjeb u ħanin il-mulej, twajjeb u ħanin il-mulej. Kull jum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta bla tarf il-kobor tiegħu. Twajjeb u ħanin il-mulej. Nisel nil-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmil u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubiet tiegħek jitħattu. Twajjeb u ħanin il-mulej. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża jxandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qies ifakru jgħidu bil-ferħ minħabba il-ġustizzja tiegħek. Twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew.
F'dak iż-żmien ressaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxtaħet f'riġlejh u għallu: Binti s-sissa għada kienet kemm mietet, imma int ejja qiegħed idejk fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ bagħti mit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa, għax bejna u berruħa qalet: Imqar jekk imbiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar lemaħħa u għalilha: Għamel il-qalb, binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fiet. Meta daħal għand il-kap, Ġesu ra d-daq tal-flawt u follol nies jagħmlu storbju sħiħ u għalilhom: Warbu għax it-tifla mhijiex mejta imma riqda, u għabdu jiddieħku bih. Iżda hu keċċa n-nies il-barra, daħħal qabad qiegħed it-tifla u din qamet. U din l-aħbar inxterdet mad-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Eżes bieb, il-fidi tagħna hija x'tip ta' relazzjoni għandna ma' Alla. Mhux biss aħna x'rapport għandna mal-mulej, imma iktar il-mulej x'relazzjoni irrid ikollu magħna. U din rajnija fl-ewwel espressjoni tal-ewwel qari, fejn ir-relazzjoni ta' Alla hija relazzjoni ta' ħbeberija ta' mħabba għal nieħodha bħal maħbuba tiegħu, il-poplu jiġifieri, il-persuni, nieħodha fid-deżert u nkellema lill-qalba. Jiġifieri Alla tagħna huwa dak li jixtieq li r-relazzjoni tiegħu magħna tkun mill-aqwa. Kif imbagħad jekk aħna nesperjenzaw li Alla għandu verament rapport sabiħ magħna u jridilna l-ġid, ma nistgħux ma nirrispondux b'relazzjoni tajba. U din ir-relazzjoni tagħna l-bnedmin illum ġiet espressa minn dawn iż-żewġ personaġġi: il-kap tas-sinagoga li kellu t-tifla tiegħu kienet għadha kemm mietet, u dik il-mara li kellha dik il-marda ta' tnixxija tad-demm. Dawn iż-żewġ personaġġi kellhom fiduċja kbira, tanti kbira illi il-kap qal: Binti mietet, imma jien ċert li inti jekk tpoġġi jdejk fuqha din tqum. U Ġesu qal li ma kienx mejta, kienet riqda, għax għall-mulej il-mewt ma teżistix, dejjem hemm il-ħajja. U Ġesu li qajjem lil din il-tifajla mill-mewt ifisser li Ġesu huwa il-padrun tal-ħajja, il-padrun tal-istorja ta' kull bniedem. U anke fid-djufija tagħna, anke fil-mewt spiritwali tagħna, Alla kapaċi jgħajjibna. Imma biex nesperjenzaw il-qawmien spiritwali tagħna, irid ikollna fiduċja kbira fil-mulej. Bħal din il-mara l-istess kienet taf, u fil-Vanġelu ieħor ta' San Luqa jgħidilna illi tilfet ħwejjiġa kollha li kienet tmur għand it-tobba u ħadd ma seta' jfejjaqa. U mbagħad qalet: jekk jirnexxieli mmiss il-libsa tiegħu, it-tarf tal-libsa tiegħu, jien infieq. Ara x'fiduċja kellha. Allura anki hawnhekk aħna nistaqsu lil nfusna: għalfejn niġu l-Knisja? Għalfejn nemmnu?
Għalfejn nippruvaw nagħmlu ħillitna l-almu tagħna biex ngħixu ħajja sara. Mhix biex insibu s-serenità, biex insibu is-sens tal-ħajja, biex inkunu verament f'rapport tajjeb magħna nfusna u mal-oħrajn. Ma ir-rapport tagħna magħna nfusna isir sħiħ meta aħna ikenna relazzjoni tajba ma' Alla. Għalhekk nixtieq illum nek insaħħu ftit il-fidi tagħna billi nemmnu li Ġesu kapaċi jagħtina mhix dak li nitolbuh imma dak li neħtieġu fil-ħajja tagħna, għax din hija l-fidi li nemmnu li Alla kapaċi jagħtina kważi l-impossibbli. U dan meta nemmnu verament, meta għandna fiduċja fih, Alla jagħtihulna. Għaliex Alla għalhekk ġie fostna Ġesu biex jgħidilna kemm hi kbira l-imħabba t'Alla li għandu lejna. Imma jekk aħna bi ftit fidi nemmnu f'din il-qawwa tiegħu, aħna insibu it-triq tas-salvazzjoni. Għalhekk nagħmlu kuraġġ, inħallu l-mulej jaħdem fina biex ir-relazzjoni tagħna miegħu tkun dejjem iktar qawwija u iktar sabiħa. Alla l-missier li qiegħed fis-smawiet għandu għajnejh imdawrin lejna il-bledmin u tant iħobbna. Għalhekk fidi irresqu it-talb tagħna. Int li jint Alla li tista' kollox, għejn li l-Knisja mxerda fid-dinja fin-nuqqas tal-ħila tagħha nitolbu. Int li bibnek Ġesu Kristu waqaft is-saltna tiegħek fuq din l-art, għati il-paċi u s-salvazzjon li l-bledmin kollha nitolbu. Int li dejjem tisma' lil min jitolbok bil-fidi, farraġ lil min hu mnikket u għejn bil-grazzja tiegħek lil min qiegħed ibati nitolbu. Int li int il-ħajja u l-qawmen tagħna, għati lilna l-koll li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija li nagħtu ħajjitna lil ħutna b'imħabba nitolbu. Għall-benefatturi ta' dan is-santwarju u dawk id-devoti kollha li jitolbuna nitolbu għalihom biex fiduċja f'Alla permezz tal-Madonna ta' Pinu jafdaw iktar fil-mulej nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo, fratelli e sorelle, perché la nostra fede sia quel rapporto intimo con il Signore, perché possiamo trovarci nell'unione con Lui e con i fratelli. Preghiamo, nitolbu. Ir-resqu it-talb personali tagħna. U Alla li għal-fidi ta' wieħed biss salvajt id-dinja, għati lilna illi kull darba li ċelebraw l-Ewkaristija inħabbru l-mewt u l-awmen tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Giornata, fermut
nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nirrikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija ssaħħeħna u tagħtina għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jxirqu lill-ħajja nisranija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l fuq li żukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi mill-ġdid fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli infaruk u ntennulek bl-għajna. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit, is-smawet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawet. Imbireb idu, Osanna fil-għoli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien seljinata biex mirraj ħibati bħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom war bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajra xoġbok tilana għawnu dimek biex nadu. U mitċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jenna nieħdu sehem bil-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-Poplu li jien ksib talik. Ftakar fedi għassu parti li joġbok issa jaħlu għal għandek minn di-dinja. Ftakar fil-mejtin li mitu bit-tama tal-qawmien. Daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll li tolbuk, għati lina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġum Qazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apposti, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. B'tama u fidi li tolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi sarnatek, ikun li trid int kif is-sema jdafrak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib
iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kurdeni. Għatina fit-tjiba il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvator tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija islem u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tagħna li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħanna lilek. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tagħna li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l'Ibn u l-Ispiritu Santu. Nitolbu. Issa li mtlejtna bil-għajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħru bi Kristu sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pino flimkien, impoġġu l-intenzjonijiet kollha tagħna flimkien taħt il-man tagħha biex tatina saħħa fil-fidi ħalli ngħixu ħajja skont ir-rida tal-mulej. U għalhekk bil-qalb ngħidu Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesus. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina metimmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna